Il-vittmi tal-COVID-19 fil-Gżejjer Maltin qabżu il-200 dan hekk kif l-aħħar 24 siegħa ġew mħabbra 5 fatalitajiet oħra żewġ nisa u 3 irġiel. Fl-ewwel każ mara ta' 66 sena li nstabet mejta fir-residenza tagħha fil-21 ta' Diċembru ittestjat pożittiv fil-waqt li mara oħra ta' 82 sena tilfet ħajjitha tul il-jum ta' tlieta wara li ttestjat pożittiv fil-11 ta' Diċembru. Fit-tielet każ raġel ta' 66 sena tilef ħajtu fir-residenza San Vincenz wara li ttestja pożittiv fl-4 ta' Diċembru fil-waqt li raġel ta' 69 sena u anzjan ta' 85 sena spiċċaw vittma tal-COVID-19 wara li ttestjaw pożittiv għal virus fit-13 u 17 ta' Diċembru rispettivament. Dan ifisser illi l-ammont ta' vittmi totali f'pajjiżna isset jammontaw għal 200 persuna. Mistoqsija minn Net News dwar iż-żieda ta' imwiet bejn ix-xahar ta' Novembru u dak ta' Diċembru minkejja li l-każi ġodda qed jonqsu, is-Superintendent tas-Saħħa Pubblika saħqet illi s-severità tal-virus minn persuna għall-oħra ivarja. Minnhom ikollhom bżonn jidħlu l-intensive care unit ukoll biex jingħataw il-kura u sfortunatament ikun min hemm li tant ħakmitu li propju jitlef ħajtu. Fl-aħħar 24 siegħa pajjiżna ra 82 każ ġdid sabiex il-każi totali minn Marzu l-hawn jammontaw għal 11,992 fil-waqt li fiequ 132 persuna bit-total ta' 10,293 persuna imfejqa. Laqstant il-każi attivi ammontaw għal 1,498. Waqt il-konferenza tal-aħbarijiet ta' kull ġimgħa l-Professur Charmaine Gauci spjegat illi preżentament hemm minn 155 persuna tingħata l-kura fl-isptarijiet Maltin minħabba l-COVID-19, fosthom 10 fl-ITU, 7 fl-IDU u 31 fis-swali varji tal-isptar Mater Dei. Intant, fl-isfond tal-varjant tal-COVID-19 li feċ fir-Renju Unit, Charmaine Gauci appellat lil daw kollha li ġew minn Wales, Ingilterra, Skozja u l-Irlanda ta' fuq fl-aħħar ġimagħtejn sabiex imorru jagħmlu swab għaliex huwa varjant li ġiel il-virus jinxteret ħafna aktar. Sa issa dan il-varjant li rajna mill-Ingilterra kien l-ewwel wieħed li propju qegħdin naraw li kellu daqshekk impatt sa issa fuq it-trasmissjoni. Infatti, huwa stmat li jkun iktar jiġi trasmess sa 70% iktar minn tipi ta' viruses tal-COVID oħrajn. Madankollu fortunatament hija saħqet li sissa f'Malta għadu ma kellna l-ebda sinjal tiegħu minkejja li testjaw xi passiġġieri pożittivi kif għamlu l-wasla tagħhom f'pajjiżna mir-Renju Unit. Rigward it-tilqima ta' kontra l-coronavirus li se tingħata l-ewwel darba f'pajjiżna nhar il-ħadd 27 ta' Diċembru lil 55 persuna, is-Superintendent ħeġġet lil pubbliku sabiex joħodha għajr tfal taħt is-16-il sena, nisa illi qed jistennew tarbija, ommijiet illi qed ireddaw kif ukoll dawk illi jkollhom infezzjoni qawwija jieħdu mediċini li traqqa id-dem u li għandhom sistema immuni baxxa. Dan fil-waqt li spjegat illi persuni illi huma każi attivi għandhom jistennew sa 6 ġimgħat wara illi jittestjaw negattiv. Mistoqsija minn Net News dwar jekk se tikkonferma jekk l-anzjani tagħna u mhix ser ikunu qed jingħataw it-tilqima ta' Moderna fix-xhur li ġejjin minflok tal-Pfizer, il-Professur Gauci ma ċaħditx. Is-Superintendent tas-Saħħa ħadet din l-okkażjoni biex tħeġġeġ lil pubbliku sabiex xorta waħda jibqa' jmur jagħmel swab tests. Aħna minn hawn nappellaw lil kulħadd li kif iħoss is-sintomi għalhekk huwa importanti li tiġu tagħmlu t-test ħalli aħna nkun nistgħu nagħtukom l-aħjar kura li iżjed ma inti tingħata l-kura kmieni iżjed hemm ċans li jkun hemm inqas komplikazzjonijiet. U kif ninsabu fuq l-adba tal-festi tal-miliet, Professur Charmaine Gauci appellat lil pubbliku sabiex iżomm l-attenzjoni u jevita illi jiltaqa' fi gruppi. X'ħajjiġri wara dan il-miliet jiddependi minnkom. Tajjeb jiddependi mill-popolazzjoni kollha x'ankunu qegħdin nagħmlu f'dawn il-ġranet. Francesco Catania, għal Net News.